Malta ġibdet liha linja oħra tal-ajru li se tibda taħdem fil-qasam tal-avjazzjoni faċilità prinċipali fil-manutanzjoni u t-tiswija tal-ajruplani dan wara ftehim li ġie ffirmat bejn il-linja EasyJet u SR Techniques fejn tal-ewwel akkwistat il-faċilità mingħand il-kumpanija tal-manutenzjoni u t-tiswija tal-ajruplani u se żżomm il-ħaddiema kollha eżistenti b'aktar investiment fil-faċilità li għandha f'Ħal Farruġ fil-limiti ta' Ħalluqa. Preżenti għal dan l-iffirmar kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela li sostna li l-Gvern qiegħed hemm biex jappoġġja din l-industrija tant importanti li llum qed tħaddem mal-1500 professjonist fosthom fil-qasam tal-inġinerija għalli dawn il-ħaddiema Maltin b'karriri ta' kwalità u dħul b'saħħtu għall-familji tagħhom jagħtu wkoll valur miżjud ta' madwar 50 miljun euro fis-sena fl-ekonomija Maltija. Il-Prim Ministru innota t-tmexxija Maltija f'dawn il-faċilitajiet state of the art li juru s-saħħa tas-settur tal-avjazzjoni f'pajjiżna bl-appoġġ ta' bosta entitajiet bħal Malta Enterprise, l-Indis u Transport Malta u fisser dan il-ftehim bħala pass importanti fil-futur fl-avjazzjoni f'pajjiżna u ringrazzja lill-SR Techniques tal-preżenza tagħhom fostna fejn ukoll ħarġu bosta ħaddiema Maltin. Fil-hangar fuq medda ta' 40,000 metru kwadru u investiment ta' aktar minn 42 miljun euro, il-Prim Ministru Robert Abela innota kif tliet kumpaniji tal-ajru ewlenin fl-Ewropa illum għandhom faċilità tal-manutenzjoni tat-tiswija tal-ajruplani f'pajjiżna qal li dawn flimkien ma' kumpaniji oħra importanti jikkontribwixxu f'ekosistema b'saħħitha fis-settur tal-avjazzjoni. Il-kap tal-operat tal-EasyJet, David Morgan, qal li jinsab sodisfatt b'dan il-pass importanti minn EasyJet f'Malta. Spjega kif dan ifisser li l-linja tal-ajru se tkun qed timpjega aktar minn 400 persuna f'pajjiżna. Morgan saħaq li EasyJet ilha bl-operat tagħha f'Malta għal dawn l-aħħar 15-il sena u issa qed tħares il-qudiem li ssaħħaħ il-preżenza tagħha mhux biss bl-operat ta' manutenzjoni u tiswija tal-ajruplani iżda sservi lil klijenti f'Malta b'konnettività mal-bqija tal-Ewropa. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri li wkoll kien preżenti qal li b'dan il-ftehim il-Gvern qed ikompli isaħħaħ l-industrija tal-avjazzjoni f'pajjiżna, settur li qed jiġbed numru ta' ħaddiema Maltin. Dan qed isir anke b'kollaborazzjoni bejn il-Malta Enterprise u l-MCAST u l-programm Choosing Aviation.